Il-Kummissjoni Ewropea ma sabet l-ebda ksur jew tidwir ma' regolamenti ta' xiri brabta mal-akkwist tal-Power Station il-ġdida ta' Dellimara. Dan jinkludi il-waqfa ta' gażol mill-Konsorzju Electrogas li rebaħ din it-tender. Innutat dan il-Kummissarju Ewropew għas-Suq Intern u l-Industrija Elżbieta Bienkowska fit-tweġiba parlamentari tal-Parlament Ewropew. B'hekk il-Kummissjoni Ewropea ikkontradixxiet dak li dwaru l-Oppożizzjoni qajmet dubji sa minn Lulju tas-sena li għaddiet. Fil-fatt l-Oppożizzjoni għamlet numru ta' mistoqsijiet dwar il-legalità ta' bidliet fil-Konsorzju Electrogas brabta mal-bini tal-Power Station ta' Dellimara. F'Settembru li għadda l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa għamel mistoqsija parlamentari sabiex il-Kummissjoni Ewropea tinvestiga l-proċess ta' tendering f'dan il-każ. Iżda minkejja dan il-Kummissarju Ewropew Bienkowska indikat li mill-informazzjoni li għandha kif diġà intqal fit-tweġiba għal mistoqsija oħra ta' Teris Komodini Kakkija għamlitha ċara li ma kien hemm l-ebda indikazzjoni ta' ksur ta' proċeduri Ewropej. Dwar dan ikkummenta wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat li sostna li l-Gvern se jkompli jwettaq il-pjan tal-enerġija li għalih ivvota l-poplu fl-elezzjoni ġenerali. U jien allura ngħid lill-kap tal-Oppożizzjoni li jekk kien tant żvelt illi bat lin-nies tiegħu ixewxu jippruvaw jfixklu biex dal-Gvern ma jkomplix iraħħas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, biex ma jkollniex il-qalba minn żejt għal gass, issa l-Unjoni Ewropea faqatlu l-bużieqa għandu jkun hu stess illi jerfa' r-responsabilità u jitlob skuża lill-familji u n-negozji Maltin u Awċin. U nistenna li bl-istess mod li ma rixewwex il-kap tal-Oppożizzjoni jmur quddiem il-poplu u jgħid kelli żball dan il-Gvern mexa mal-affarijiet kif trid l-Unjoni Ewropea.